Stewart Healthcare Malta sottomettiet applikazzjoni lill-Awtorità tal-Ippjanar sabiex tibda triq li tiżviluppa l-isptar San Luqa. Fi stqarrija, il-kumpanija qalet li l-isptar se jkun riġenerat mill-istat preżenti għal kampus tas-saħħa moderna. Il-kap eżekuttiv ta' Stewart Healthcare f'Malta, Dr. Nadine Delicata, qalet bl-isptar riġenerat hemm lan li jilqa' l-bżonnijiet kliniċi tal-pazjenti. Dan fil-waqt li tejjeb l-esperjenza mhux biss għall-pazjenti iżda anke għall-familji tagħhom. Kampus ġdid, kampus modern, illi poġġi l-pazjent u l-bżonni tiegħu fiċ-ċentru tad-diżinn tal-pjanti biex nipprovdu ambjent modern mgħammar bl-aħjar tagħmir li jtejjeb l-esperjenza tal-pazjenti u l-qraba kif ukoll biex jgħin l-istaff li jkun jista' joffri l-aqwa servizzi bl-ogħla kwalità possibbli. Dr. Delicata fissret kif ir-riġenerazzjoni tal-isptar se tirrispetta l-fatt li l-binja hija protetta. Madankollu ma eskludix li ma dawn ikun hemm kostruzzjoni ta' partijiet ġodda sabiex jikkumplementaw il-proġett. Bħala parti mill-proġett se tiżdied il-kwalità u l-aċċessibilità għall-ispazju miftuħ u l-ġonna ġewwa l-isptar, filwaqt li d-daħla ewlenija u l-pjazza ta' quddiem l-isptar se jkunu integrati flimkien. Il-proġett se jara wkoll li jkun hemm spazju adekwat għal parkeġġ. Din l-aħbar hija t-tieni tragward li laħqet il-kumpanija bbażata fl-Amerika. Fil-fatt fl-aħħar ġimgħat inawgurat u bdiet tuża binja ġdida bis-swit l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex bħala Skola Medika ta' Barts fil-Gżira Awċija. Il-permess li għalih applikat Stewart Healthcare huwa intis li jistabbilixxi jekk l-iżvilupp jilqax ir-rekwiżiti tal-Awtorità tal-Ippjanar. Il-kumpanija imbagħad trid tissottometti applikazzjoni oħra sabiex tkun tista' tibda bix-xogħlijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.